Il-Ministru tal-Finanzi Tonio Fenek jaħsel idejh mill-investigazzjonijiet li għaddejjin kontra George Farrugia, il-persuna li ngħata proklama brabta mal-iskandlu tal-loti ta' commissions fuq ix-xiri taż-żejt. Skont Tonio Fenek huwa ma kienx jaf li Farrugia kienet jiġi investigat mit-Tax Compliance Unit li jaqa' taħt ir-responsabilità politika tiegħu. U dan għax fi kliem Tonio Fenek il-Ministeru tiegħu aġixxa biss ta' pustier biex iwassal fajl b'dokumenti dwar kumpanija li riżulta li għata George Farrugia mingħand is-servizzi segreti għal Tax Compliance Unit. Ma it-task tagħkom bħala Ministeru kontu ġast biex jisir. Dan hu responsabilità tagħna. U dawn id-dokumenti u għaw irrid nenfasizza marru dritt Tax Compliance Unit. Jiġifieri jiena bħala Ministru ma rajtx id-dokumenti. Fenek ammetta li kemm ilu fil-kabinet din l-ewwel darba li proċedura simili ġiet adottata sabiex issir investigazzjoni. Jiena fil-perjodu li responsabbli jiena l-ewwel darba li naf li l-Kap tas-Sigurtà talab investigazzjoni speċifika. Minkejja dan iżda qalli ma jiftakarx li qatt tiddiskuta dan il-każ mal-kap tas-segretarjat tiegħu li kien il-persuna li rċieva l-fajl dwar il-kumpanija ta' George Farrugia. U allura irrid nenfasizza jekk tistaqsini jekk f'Awwissu jiena u l-kap tas-segretarjat tiegħi konniex iddiskutejnieh ma niftakarx illi ddiskutejnieh, fil-fatt m'għandix amment illi kien ġie informani dwar il-każ innifsu. Mistoqsi jekk din il-proċedura li fi kliemu stess ġiet adottata l-ewwel darba għajmitlux suspetti, Fenek qal li ma jistax jifhem għala qed isiru dawn id-domandi. Għajmitlux suspetti ma Għaliex ma tqajjem għaliex idu tqajmu suspetti? L-ewwel darba qed inti. Inta dik il-prassi, saqsi lilu, għax mhux jien iddeċidejt. Ma dix xu, sorry ta' jien mhux se nirrispondi b'dan. Dik ix-xu. U fl-istessin li qal li ma jaf xejn dwar il-każ għax qatt ma fetaħ il-fajl li wasal mingħand is-servizz sigriet waqt il-konferenza tal-aħbarijiet, Tonio Fenek qal issa iżda li jista' jikkonferma li George Farrugia qed jiġi investigat mit-Tax Compliance Unit. Investigazzjoni iva tkopri wkoll lil George Farrugia. Tonio Fenek qal li huwa ma informax lill-Prim Ministru b'din l-investigazzjoni għax huwa nnifsu ma kien jaf b'xejn. Mistoqsi jekk il-Kabinett kienx jaf b'din l-investigazzjoni fil-konfront ta' George Farrugia qabel dan ingħata l-proklama, il-Ministru tal-Finanzi wieġeb biss li hu ma kienx preżenti għall-Kabinett meta ngħatat il-proklama għax kienet jieħu sehem fil-programm televisiv. F'konferenza tal-aħbarijiet Fenek żvela li George Farrugia li jirriżulta li kien jiltaqa' darba kull 3 xhur mal-Ministru Austin Gatt l-istess bħal Gatt għandu kont bankarju fl-Iżvizzera. The money is being received in the company's bank account in Switzerland, Geneva. Al kontrarju ta' Austin Gatt iżda l-Ministru Tonio Fenek qed jinsisti li qatt ma ltaqa' ma' George Farrugia. Jiena m'għandi l-ebda amment li qatt iltqajt ma' George Farrugia, żgur li qatt fil-kapaċità tiegħi ta' Ministru ma kelli laqat ma' George Farrugia.